22nd 2023, l-onorevoli Alicia, hija segretarju parlamentari tal nemali u tas sajdu, insomma. Ħarġet bdil press conference li ħajkun hemm kontinwazzjoni, mhux bidu kontinwazzjoni, ta' vet free, free vet għall NGOs mill-ewwel ta' wissu to Okay. Jiena wasal dan wissu u bdejtajt imma min fejn ġibu vet b'xejn. U bdejt nsaqsi l-NGO s-Santwarri, isma' inti dik kontinuazzjoni ġiliħattu vet bxej l l l naf li kienem qabel dik li nejdu la complex surgery li ija. Jekk per eżempju santuarju jiġbor kelb li għandu bżon operation taksur li hija ija tiswa ħafna flus, that's a complex surgery. mela da jista jgħamil rapport mant il-vettijaw tal ta santuarju jew tal-NGO, il-vettijaw kiktub l xandu il-kelb mm li ma parti għal-ksur, un dik is-sir true animal welfare fl isptar Iġveri ħalla sali għallenni mill welfer Imma, jekk inti l-isptar għala, soma l-isptar, mela għazdik ma tista, mela morna l-ura. Mela, għazdik għafu zewġ problemi. Issa, ħan iprufaw nis-separawom. dak li kun li fors ma jaff assolutament xej dwar din is-sitwazzjoni, jista jibda jiddirġa li xi Mela, ħana x'fimtina sissa, u għajli x'toqob għandi fejn nistgħu nkomplu Kien hemm press conference li data insejta. 22 ta' Lulju 23. Ma 22 ta' Lulju 22 ta' Lulju F'din il-press conference il-Ministru. Il-Segretarju Parlamentari. Segretarju Parlamentari saħet il-li ħajkun hemm kontinwazzjoni ta' dan is-servizz fejn NGOs bħalkom u anka santuari ikkomplu jingħataw eh, servizzi ta', ta veterinarja. ċej. ċej. issa. Inti ma tabdejt indaga, sibt li Għaxina. Am... ma beda fil-verita, s-pora kem sejkun. Eżatt, għaxina niddeja nċempil la nejdi la ma ma vet bċer tajd li għem. Ta, Allura bdejt nsaqs il-sħabi l-nis. Umbat, saqsajt um, il-direttur, mu l-istess, ma jafx bija di. Il-direttur ta'? Tal-animali, tal-animal welfare. Tal-animal welfare, ok. Li u għapart minn l-istess ministeru ta'? il-gbir tal-animal welfare. Sewa. Allura tmela. Probabli in-nies li tħaddem magħha is-segretarju parlamentari supposti jafu b'dil press conference għax wara kollox kienu preżenti għalija. Sewwa. U ċempilt il-waħda, bat message il-waħda minnhom ma bdiċ taqbadni umbat abditni. U għattila ismani, tista t li naqra fejn nistaw mura l-dilvet bxej. Għalt li nitċekjalek. Umbat, ġeġajna ġempilna, f-sebt fej. Għalt li, għax di ka santuari għattila me la stena saddena għakumplessa. Santuari u NGO, jien NGO ma jimman dis santuari mu e, Mumiex li stess, ġferin ta' di. Jien NGO, Santwarju u, NGO u santuari il e, Id-differenzja li santuari jista jizomma għamont ta' klip ta' tes. Jiena mandi li ċentja ta' santuari u. ġferin għaddar ma jizomma għamont, suppost. Essa, u wasanna li dak kien żball. Imbagħad qalt li. l sqarija kena żball. Għax ma dix hemm. Issa ħankompli ngħidlek x'kien hemm fl-isqarija. U mbagħad qalt li imma s jihduwa. jieħduha. li le, tatil tkellimt ma' santwarji tal-klipu tal-tatis, ħadd ma joħda. Qattil ħan ngħidlek qed titfixkel. Is-santwarji jieħdu 40 euros fis-sena. Ta' kull qattus jew kell li hemm registered under il-santwarju. 40 euros, mux <much> 40 euros, tenfuq l-ol kien pol li jissa fil-press conference ta'kom dik tela ta tal-45. Mela għazdi 45. Ej, hey, ju, u ju, għasaw għattajt, un bad U għablet miħaj, li dak um, li ntqal fil-press conference ma kienxem, u weditni li ħassir għat e, uħroċi xie għamont ta' flusiħor, għat l-later stage, li għadu ma Sarit press conference u ndbatet kol press release. Ija, mela dikja l-press release li t lil l-nis. Dik li tajt l-press release tal-press conference. Sewwa, u t-istat t-tallinu għadad l-press release. Mas, għarijam segretarijat parlamentari għas-sajt l-agrikoltura u drittijiet tal annimali Segretarju parlamentari għas-sajt l-agrikoltura u drittijiet tal ħabret zewċ inizjativi. Fejert mur? Mela l-axar lajn għandek. Kontinuazzjoni servizzi veterinarji bxejn ofrun din l-laqdiet mux of governativi ġivri NGOs, din l inizjattiva għandal lan li tejn fil-ħidma ta' ħafna volonti il is settur Wahda, għan kompli. Issa, tejtu ukoll li l-isfell issa minn flok 40 euro ħatit la 45 euros. Emma daw santwari l-axar laħadu flus kienu fit-tu Ġi tu għaw tu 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 għaw tu tri. U sad deli tu tu għaw tu fur. ċej, għadhom maħadu għom zdaq. Tkompli u kol. Ma xie ġustifika li maħadu għom, xal fej maħadu għom. Tapplika li għom maħadu għom. Ma bli ma raġuni. Xie bos ma flus. Ma jtuk x raġuni. Gwerra tal-Ukrajina. Ma jtuk x raġuni. Covid. Ma jtuk raġuni. 400 miljon tal-vajtal. Għatma tiħu raġuni en komplu mbattejd l-ek jem 30.000 fuhra forma ta' vouchers għal kull min jadotta. Jien nima septomx dal vouchers. La' l-vouchers u la' asman vett. ma' xieħri xton ta' għamil. Ma' naf xiem xie So, saru ta' għedit illi ma' materializzawx ruħum. Un bat ma' ta' mord biex t dwarhom, dwarum, s li ma' kerem framework, ma' kien xie Imma stena naqra, jekk inti toħroġ dil press conference. Tista' tgħid li kif innis tiegħek u n-nies li qed imexxu d-dipartiment ma jafux bihom. Lew min kitibilek tipu. Wi għajtek, sa naraw. Eh, għax jiena bdejt un imbagħad x'in jgħidu li le, naqbad il-biċċa minn dil-press release u mill-biċċa li kintella il wanda dak

Dawk li hija t l obligu di għak, Eżatti. 14,000. Dawk il-14,000. Je sa' si kif tħalla sa' li jom, speċa li tamlu xie fundraisers. Jena, wara li l-lest l-iskola, mmur xie relax. Mmur namel il-part-time ti għaj, biex ikolli flus bizzejed biex jena namel la affarijiet Kijak jenni għafna għamil dak il-part-time ma nistax zgur Namel ċertu kapricċi. Ġdaqqa, li ħafna mill flus li tħaddem l-NGO u ma flus tijak personali. Mela. jina jek abel konti s-sebti ndur indur tasli ma il ħwejjeġ issa l ma namel ċert. ċertu flus nipreferi. Jina li għamux naħliħom, n f'dawn il-kreaturi.